Il-gazzetta kulħadd ħarset lej is-saga ta' Ħondoq ir-Rummin li nnutat kif kienet firma mill-Partit Nazzjonalista li waslet għal teddida ta' Ħondoq. Fil-fatt xar wara l-Gvern Nazzjonalista ta' medda ta' art kbira f'Ħondoq ir-Rummin lil Patrijiet Agostinjani li kienu f'negozju ma' kumpanija Awċija bl-isem ta' Gozo Prestige Holidays Limited daħlet applikazzjoni voluminuża ferm ta' żvilupp fuq art verġni. Kien f'Ġunju tal-2002 li Gvern Nazzjonalista u bis-seta mmotija lilu il-President ta' Malta ta' kien Guido De Marco, ex Viċi Prim Ministru u ex Viċi Kap Nazzjonalista ta' medda ta' art ta' kważi 45,000 metru kwadru lill-kumpanija u lill-Patrijiet. Guido De Marco ta' din l-art hekk kif kienet se tiskadi l-espropriazzjoni li kienet saret mill-Istat għaliex kien hemm il-ħtieġa għaqtuħ tal-blat li ntuża għal breakwater tal-pont tal-Imġar. Jirriżulta li kif kienet se tiskadi l-espropriazzjoni flok din ġiet estiża biex ma ssir żvilupp, il-Gvern Nazzjonalista ta' Edi Fenekadami ta' diklart lil privat għaliex fi kliem il-President De Marco ma kienx hemm iktar ħtieġa li dik l-art tinżamm għal pubbliku. Ftit jiem wara eżatt, ġifieri f'Lulju tal-2002, daħlet applikazzjoni għal żvilupp b'sitt volumi fej il-case officer ta' dak iż-żmien il-MEPA damma 3 xhur jaqraħħa. Il-gazzetta kulħadd innutat li għalin isostnu li allura il-pjan għall-iżvilupp f'Ħondoq kien ilu jinħema minn qabel. Imbagħad fl-2006 art verġni f'Ħondoq saret ilha bidla oħra fil-pjan lokali billi dak iż-żmien il-Ministru għall-Ambjent George Policino biddel il-pjan lokali biex l-art tal-Ħondoq setet tiġi żviluppata għal skop turistiku u marittimu. Il-gazzetta ta' tħarsa lej is-saga ta' Ħondoq ta' aktar minn 20 sena fejn il-Partit Laburista kellu pożizzjoni konsistenti tant li qabel rebaħ l-elezzjoni tal-2013 kien sostna fil-kampanja elettorali li huwa kontra l-iżvilupp. Motowlini b'ħidma bla qiegħda kien hemm is-Sindku Laburista tal-Qala Paul Buttigieg li anke qabel sar Sindku kien ħoloq il-moviment ħarsien għal Ħondoq u mbotta referendum fejn 85% tal-qalin ma qablux mal-iżvilupp. Is-saga tal-Ħondoq komplet tikkumplika ruħha wara il-bidla fil-pjan lokali biex isir żvilupp għaliex dak iż-żmien il-MEPA damet tistenna rapport surit in-nies fuq l-impatt ambjentali kemm il-darba isir l-iżvilupp tal-Lukanda u Jott Marina f'Ħondoq li rridu jagħmlu l-iżviluppaturi wara l-Gvern Nazzjonalista ippermetta dan. Qabel u wara sensiela ta' deċiżjonijiet, inkluż appelli mill-2013 il-qudiem li ċaħdu il-permess għall-iżvilupp, l-iżviluppaturi talbu 17 miljun euro biex l-art li tom Gvern Nazzjonalista ma jiżviluppawiex. Minnaħa l-oħra dikjarazzjonijiet importanti u ċari li għamel il-Prim Ministru Robert Abela favur l-implementazzjoni ta' miżura numru 319 tal-Manifest Malta Flimkien, ġifieri li f'Ħondoq ma jsirx żvilupp għaj afforestazzjoni ifissru ċertezza għal ħarsin ta' Ħondoq. Fi żjara li fil-jiem li għaddew il-Prim Ministru għamel flimkien mal-Ministru Lawdex Clint Camilleri u s-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg ġiet infissra il-ħidma li tissir bi proċess biex isiru il-bidliet fil-liġijiet tal-ippjanar biex il-Gvern jissiġilla iċ-ċertezza u s-serħan il-moħħ li Ħondoq ir-Rummin ma jkunx żviluppat.